Il-pillola tal-Ladomide kienet tintuża fis-snin 60 minn nisa tqal l-aktar sabiex jittaffa tqallih ta' stonku magħruf bħala morning sickness. Din il-mediċina kienet ġiet żviluppata minn kumpanija Ġermaniża f'nofs is-snin 50 u bdiet tiġi prodotta wkoll fir-Renju Unit fl-1958. Minkejja li fl-1961 ġiet ikkundannata internazzjonalment minħabba l-effetti serji tagħha fuq trabi, f'Malta baqgħet disponibbli sal-1968. Sissa, il-gvern kompensa 29 persuna li huma vittmi ta' din il-pillola u li għadhom ħajjin. Dawn l-individwi għaddew minn proċess rigoruż ta' screening u assessjar fiżiku minn esperti mediċi. L-assessjar iddetermina l-perċentwal ta' diżabilità sofruta, illi fuq ġie kalkulat l-ammont ta' kumpens skont formula stabilita apposta. Sissa l-vittmi rċevew żewġ pagamenti u huma mistennija jirċievu t-tielet u l-aħħar ħlas aktar tard matul din is-sena. U issa fetħet mill-ġdid l-istess skema ta' kumpens għal vittmi oħra tat-Thalidomide illi 5 snin ilu ma kinux applikaw. Għalhekk dawk il-persuni li fl-ewwel edizzjoni ma issottomettewx l-applikazzjoni tagħhom huma mħeġġa sabiex jagħmlu dan sa mhux aktar tard minn nhar it-2 ta' Marzu billi jibagħtu email bid-dettalji tagħhom fuq strategysupport.miv@gov.mt. Min hemmhekk l-applikanti ser ikunu qegħdin ituna l-kunsens sabiex nibdew bil-proċess ta' verifika tar-records mediċi. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li din l-iskema hija xhieda tal-impenn tal-Gvern illi jindirizza ġustizzji storiċi u li jagħti d-dinjità u r-rikonoxximent mistħoq lil persuni li sofrew il-konsegwenzi traġiċi tal-pillola tal-Ladomide.